Il-ħamis filgħodu l-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST fetaħ il-bibien tiegħu għal 50 kors u madwar 1000 student li bdew dan il-kapitlu ġdid fit-traġitt edukattiv b'mod virtwali. Xi korsijiet partikolarment dawk li joffru kura u ħarsien lill-anzjani u tfal fost l-oħrajn qed jingħataw fuq il-kampus stess bil-miżuri kollha meħtieġa. Mal-wasla tal-alliem jew l-istudent tittieħed it-temperatura tal-ġisem minnu fih qabel ma jitħalla jidħol fil-post. Il-kurituri kollha tal-kulleġġ tqasmu biex ikun hemm rotta waħda u kemm jista' jkun ma jkunx hemm influss kbir ta' persuni fl-istess ħin. Kull persuna qed tkun obbligata wkoll li tiġbed l-attenzjoni ta' tmexxija jew l-amministrazzjoni tal-kulleġġ dwar kwalunkwe nuqqasijiet illi jista' ikun hemm. Kull klassi, uffiċċju u laboratorju qed jilqa' numru limitat ta' persuni fl-istess ħin skont il-qisien tal-kamra stess. L-Istitut tas-Servizzi fil-Komunità fost l-oħrajn illi jrid jilqa' l-istudenti minħabba sessjonijiet prattiċi kellu jadatta mod ieħor, kif spjegat id-direttur Enmeri Kassar. Aħna ħarisna lejn il-linji gwida ta' kull settur, mela pereżempju qed naraw il-hairdressing salon bħalissa. Mela l-linji gwida li qed isegwu il-hairdressing salons u adottajnihom hawn ġew. Ġifieri bażikament aħna minn barra l-linji gwida li qed nimxu magħhom tal-kulleġġ għandna wkoll linji gwida ta' kull settur partikolari u rajna li imxejna magħhom u daħħalna dak kollu li hemm bżonn bħala miżuri. Fl-istess ħin l-istitut jassigura wkoll li r-riżultati li l-istudenti jiksbu mill-aspett prattiku tal-kors se jinkisbu xorta waħda anki jekk b'miżuri kemm xejn differenti mis-soltu. Jekk mhumiex possibbli dawk il-placements, ħansibu alternattiv għal placements għaliex bażikament aħna l-istudenti mhux biss jiġu jattendu l-lectures, għandna element qawwi ta' prattika. Allura qed naraw kif dik il-prattika l-outcomes li suppost jilħu l-istudenti ħajlħuhom xorta miżuri differenti. Il-prinċipal tal-kulleġġ, il-professur James Kalleja, qal ma' One News li l-kuntatt mal-awtoritajiet tas-saħħa huwa kontinwu biex ikun żgurat li l-miżuri u l-linji gwida tal-istituti kollha jibqgħu relevanti u ħeġġeġ lill-istudenti biex jattendu għal lezzjonijiet b'mod fiżiku u jingħaqdu mal-allima fl-istituzzjonijiet edukattivi illi l-kol qed jipprovdu ambjent sigur f'normalità ġdida. In-nefqa kienet sa issa almenu il-fuq minn 75,000 euro. B'apparati li kena nixtru u anki b'signage, b'thermometers u masks, ħsibna l-kollox biex l-istudent jiġi l-MCAST, l-istudent jattendi għal-lezzjonijiet, l-istudent jipprova jgħix did-dinja normali, the new normal kif qed insejħu lajk,